Bħalissa kif qed taraw hawn l-esibizzjoni tal-kpipel Heads Off. Hawnhekk għandna sezzjoni ta' kpipel li huma fil-kollezzjoni nazzjonali tat-tessuti ta' Heritage Malta, is-sezzjoni tal-etnografija. Għandek il-kpipel tal-irġiel u għandek il-kpipel tan-nisa, dak li għandu x'jaqsam mal-moda. Fis-seklu 20 fejn kellna żewġ gwerer, kellna ħafna irvelli bħal tal-1919, kollha effettwaw b'xi mod l-andament tal-moda. Il-kpipel kienu kemm tas-sajf u kif ukoll tax-xitwa, insibu wkoll pereżempju l-boatman's hat li aħna bil-Malti ngħidulu tat-tiben jew inkella il-kappell tad-dajes. Fejn jidħlu tan-nisa mbagħad ħafna minnhom kienu jsiru minn ħajjata tal-kpipel jew dawk li kienu jkollhom l-istudju tagħhom jew inkella anke fid-djar. Ma' din l-esibizzjoni nsibu wkoll katalgu li fihem l-istorja. Fil-katalgu wkoll issibu idjomi u proverbi dak li għandu x'jaqsam mal-kpipel, pereżempju bħal sab kappell jiġik, tinżallu il-kappell, u affarijiet oħra li għandu x'jaqsam mal-etnografija. Huwa divers biex jilħaq il-gosti ta' kulħadd u kull disciplina fejn hu possibbli.